kien għalija m'hemmx partit jew kulur, jekk tbiddel femtek ħadd ma jgħajrek bin-nur. Li kien għalija kulħadd meqjus l-istess, irrelevanti kemm intwemmin u sess. Li kien għalija kieku ma nimirdux, abort ma jeżistix u tfal ma jbatux, kulħadd jitbissem kieku ma mmutu qatt, u ġiet fid-dinja mqassam sew ma' kulħadd. Grazie.